Inselmilkom għal darboħra u wasalna għal l-aħħar parti tal-programm tagħna ta' kuljum komplimenti. Illum miegħi Leontin. U f'din l-aħħar parti ħankun qed induru mal-mużika. Għattilkom aktar kmieni fil-programm li miegħi ħajkolli mistiedna Zazua imma li tipprometti ħafna u diġà bdiet, mhux tipprometti fil-futur, ġa bdiet tipprometti u wis aktar fil-futur m'għandix dubju. Miegħi nilqa' Martina Kutajjar. Kif inti Martina? Tajjeb, inti okej? Niżuħħar alla ninsab tajba wkoll. Vera kuntenta nara dal-wiċċ gustus hawnhekk dejja u għandi ħerqa kbira li nintroduċik mal-telespettaturi tagħna tajjeb bħala kantanta u kantawtriċi wkoll. U x'tassew? Tintroduċi naqra ruħek? Tajjeb, tgħidilna ftit min inti? Inni ismini Martina Kutajjar, għandi 17 sena, daqtina la 18 sena issa fid-9 ta' Awwissu. Mela ftit ieħor xi ġimgħa oħra jisa. Tajjeb, jiena inkanta kif ukoll kantawtriċi. U dal-aħħar għadni kif ħriġt diska jisimha Rise Up li ktibt il-lyrics jiena kif ukoll il-mużika. Ekku. Martina, inti bdejt kanta ta' 7 snin, qed ngħid sew? Iva. Kif nibteddi l-imħabba lejn il-kant u l-mużika? U nellek il-verità, ommi dejjem qabditni dejjem inkanta mal-films u l-cartoons nara fuq it-television. Dejjem taqbad kanta magħhom. Dejjem taqbadni werzaq ma' xi diska. Kien hemm xi wieħed partikolari li dejjem għaddej l-istess waħda. Dejjem kont inkanta id-diska ta' Scooby-Doo dik it-team song. Scooby-Doo. Ejwa dik. U ta' Pink Panther u ta' kollha. Tajjeb. U darba ommi saqsietni trid nieħdok lezzjoni tal-kant għax tim tarani nieħu gost meta inkanta hawnhekk. U insomma, mort l-ewwel lezzjoni tiegħi tal-kant u minn hemm bdiet l-imħabba tal-kant. Daqshekk. Minn hemmhekk. U qatt ma ħares lura aktar. Mhux vera. Ilek 17 sena, ilek 10 snin, 7 snin bdejt u 17 għandek. Mhux vera. Proset. Però mhux il-kant biss qabadt ukoll il-pjanu mbagħad ta' xar snin qed ngħid sew. Eħem. Għax imbagħad jienu immur lezzjonijiet tal-kant bdejt ninduna kemm hu l-importanza l-pjanu. U minn hemmhekk ukoll bdejt isni interessa ruħi jekk in-noti u daw in-nies idoqqu d-diski jekk sbieħ fuq il-pjanu. U jiena l-mami għattel-ġenninta għattela please nista' mmur il-lezzjonijiet tal-pjanu wkoll. U l-mami ma setax tgħidli le. Sewwa, u tarak daqshekk bħeġġa. Eżatt. U rajt kif jista' jgħinek il-pjanu mal-kant, il-fatt li taf taqra l-mużika, id-doq, il-mużika flimkien mal-kant. B'ma mod taraħ jgħinek. Fil-kant, il-pjanu jidħol ħafna anka kif ngħidu ħana l-kant nagħmlu warm-ups qabel ma nibdew nkantaw. U anka illum il-ġurnata jgħinni ħafna l-pjanu kif għadni kifet, Rise Up ktibta jiena. U inti l-parti tal-mużika mela ħadħsib f'Rise Up is-song? Il-mużika ħsiba jiena u lirika u kantawtriċi ieħor Taljan jismu Giovanni Bruno Segreti mużika. U lirika ktibta kollha jiena. Kollha f'idej. Iva. Allura il-pjanu vera anke naħseb meta inti titesprimi ruħek ma' mużiċisti oħra, forsi pereżempju il-kanzunet li ħadd tkun qed tagħmel hija ta' tonalità ogħla, allura inti tajlu isma' jiena rida fuq din il-key pereżempju, ġver. Aktar tista' tkun tesprimi ruħek bl-aħjar mod meta inti taf taqra il-mużika u ġvera u d-doqqa fl-istess. Proset, ipparteċipajt f'bosta attivitajiet inti kemm Malta u kemm anka barra minn Malta, nibdew naqra ta' Malta tajjeb. Forsi l-aktar wieħed riċenti milli naf jien, forsi nistgħu nsemmu l-X Factor pereżempju, mhux ver inti kont parteċipanta fih. Mhux hekk x'tgħidilna fuq dik l-esperjenza. X Factor kienet esperjenza vera sabiħa. Meta tħalt għall-audition tħalt quddiem il-ġurija u ġibt 4 iva. Mbagħad f'bootcamp eduni fi grupp li llum il-ġurnata għad nkellimhom u wasalna sa 6 Chair Challenge imma overall kienet esperjenza vera sabiħa, vera tallimt minna għax inqatt ma ħadsem f'grupp. U allura mhux tallimt naħdem ma' grupp imma kejjibt. U tagħmel il-mużika waħdek u tagħmel il-mużika ma' membri oħra
Ġvera, hija storja differenti. Ġvera, fejn inti titgħallem ħafna u joħorġu affarijiet fej bħala kantanta solista ma tistax tagħmilhom. Eżatt, allura esperjenza sabiħa u tallimt minna. Enriching ngħidula aħna, ġvera, li titgħallem minna. Proset, ipparteċipajt ukoll f'attivitajiet internazzjonali, xi postijiet u pajjiżi li mort tista' semmilna daqsxejn. Ma niftakarhomx kollha ta' ngħidlek. U le, aħna intu għam toma, u ġvera. Intu għam toma. Mela, mort il-Belarus, l-Ungerija, Polonja, Ġermanja, Rumanija. Daw kollha kienu kompetizzjonijiet jew inkella? Iva, kollha kompetizzjonijiet. Ara x'esperjenzi sbieħ, ġvera. Aktar ta' bħalissa biex niftakarhom. Ġa semmejt mhux ħażin meta ngħidu aħna għandna tfajla ta' 17-il sena, u ġvera. Ġifieri għandek basket ta' esperjenza ġa qed jintela mhux ħażin. U kull esperjenza li tgħaddi minna joħroġ minna lilek dejjem timmatura kemm bħala persuna u kemm bħala artista. U ġvera minn dak li tagħmel int u minn dak li tara f'ħadd ieħor. Eżatt. U xejn, inti għadek titħarreġ bħalissa fil-kant, għadek titħarreġ, għadek tistudja. Ija, mela. Ovvjament il-kant u bħal ħaġa oħra qatt ma tista' tagħllem biżżejjed, dejjem hemm xi ħaġa oħra x'titgħallem. Bħalissa qed ukoll nħares għax diġà nagħmel l-eżamijiet tal-kant jiena. Sewwa. U wasal fl-aħħar grades ngħidulhom tal-eżamijiet tal-kant, ġifieri suppost quddiem nagħmel xi eżami ieħor tal-kant. Imma ħanħallu naqra l-eżamijiet fil-ġem. U nixtieq li it-telespettaturi ngħidulhom ukoll li int għandek xi ħaġa partikolari li mhux kull artist ikollu din l-okkażjoni. Inti għadek kif ġejt signed ngħidula bl-Ingliż ma' dar diskografika ġewwa Ruma u ġvera jisimha Joseba Publishing qed ngħid sew u flimkien ma' din il-dar diskografika inti semmejt li ktibdi din il-kanzunetta u nedewlek din is-silta li jisimha Rise Up, ġvera semmejtilna fil-bidu u l-bieraħ kont qed nara ftit u rajt li qiegħda firma l-ewwel 3 postijiet u ġvera mal-klassifika Taljana u xek, tal-eżordjenti, il-kantanti li huma tilajn. Eżatt. Proset, proset ħafna. U kol anka fil-klassifika Maltija tinsab mal-ewwel 10 wkoll. Xiraq nisimgħuha u naraw din il-kanzunettu ġvera dan huwa l-video. Tix introduċi inti Martina. Ħanħalliha fidejk, introduċi inti. Mela dan li ħataraw issa huwa il-video ta' Rise Up li it was shot kif ngħidu ġi miġbud ġewwa Ruma. Hope you enjoy it. Rise Up. Watched you break me, can you blame me for how I acted when you came towards me? I quit acting nice for you to realize. Can't you see
like a phoenix, I will always rise up. Mark my words, I'll make it to the top. Team, I can't be replaced. I'm not a hopeless case. Proset ħafna video vera fantastiku. Anka s-silta smajta l-bira ħatlek l-ewwel darba u keċi mill-ewwel taqbada. Martina, għandek xi attività partikolari ġejja dal-waqt? Iva, issa nhar is-sibt sejra ġewwa Toskana ħankanta Rise Up u ġo konċert. Proset. Aħna nawguralek minn qalbna tajjeb fisem it-tim kollu ta' komplimenti, nawguralek ħafna suċċess mhux biex għal nhar is-sibt ġewwa Toskana, iżda l-karriera żgur brillanti li se jkollok quddiemek. Ta' Martina. Grazzi ħafna. Min qalbi, grazzi tal-li kont magħna. Mela, eżis telespettaturi, aħna issa ħnaddu għal ftit ringrazzjamenti.